Fir-residenza San Vincenz de Paul ġie inawgurat CT scanner ġdid fost l-aktar effiċjenti u aċċessibbli, inkluż għal pazjenti b'diffikultà ta' mobilità. Dan kien possibbli wara investiment ieħor ta' kważi €1,500,000 parzjalment iffinanzjat minn fondi Ewropej. Dan l-iżvilupp issa se jippermetti li residenti ta' San Vincenz jirċievu din it-tip ta' kura fuq il-post stess mingħajr il-ħtieġa ta' skariġ biex jiġu trasferiti lejn l-isptar Mater Dei. Il-benefiċċji jinfirxu wkoll għal pazjenti minn djar tal-anzjani oħrajn kif ukoll għal individwi tal-fuq minn 65 sena li jgħixu fil-komunità bħala parti minn firxa wiesa ta' servizzi mediċi li qed jingħataw f'San Vincenz. Fil-fatt dan l-investiment issaħħaħ is-servizzi tar-radjografija fir-residenza fejn diġà nxtraw żewġ magni portabbli tal-X-ray u magna ġdida tal-bone density. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn saret it-tnedija kienu preżenti il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela, il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja. Il-Ministru għas-Saħħa spjega kif dan it-tamir se jkollu impatt sinifikanti. Investiment importanti għaliex ovvjament olla l-profil ta' Day Hospital ta' San Vincenz de Paul. Ħajjejn ħafna biex jitnaqsu waiting list tal-Gżira Maltija ġenerali u s-serħan tal-moħ li pazjent resident ġewwa San Vincenz li għandu bżonn CT scan issa m'għandux għalfejn imur Mater Dei. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi semma kif il-fondi Ewropej anke permezz ta' investiment b'saħħtu bħal dan juri l-impenn tal-Gvern fit-tissieħ tar-reżiljenza tas-saħħa tal-Maltin u l-Awċin waqt li se jkompli jaħdem biex jikseb aktar fondi inkluż favur servizz mediku ta' kwalità. Is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja tenna li dan l-investiment juri b'mod ċar kif is-servizzi tas-saħħa għall-anzjani qed jiġu formati skont il-ħtiġijiet personali u reali tagħhom. U nota wkoll kif dan ser ifisser investiment fil-ħaddiema. Bil-forsi tagħmel investiment fil-ħaddiema għaliex iktar ma jkollok tagħmir tal-aħħar teknoloġija, ovvjament se intendi li tkollok dejjem l-aħjar training, fil-fatt qed naraw ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin ħajkollna persuna wkoll speċifikament mill-Ġermanja ġejja hawnhekk hawn Malta ħalli jkompli joffri iktar training anke l-ħaddiema tagħna. One News kellem ukoll il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz Jurgen Sunes li qal li s-CT scan ġdid se joffri kura holistika. Biex nilħu l-mira tagħna kif ġajt jiffunzjona l-Isptar San Vincenz de Paul bħala sptar ġerjatriku li noffru kura holistika lill-pazjenti tagħna. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Dr. Renzo De Gabriele nnota li dan l-investiment se jkun ukoll ta' sapport għal ħaddiema ta' Mater Dei. Il-viżjoni biex aħna nkomplu nagħmlu investimenti fil-komunità għaliex ovvjament din is-CT scanner ħadd intuża mill-pazjenti li u anzjani li qegħdin jgħixu fil-komunità ħalli innaqsu l-load fuq il-Mater Dei u l-pazjent jinqeda aħjar binqas lista ta' stennija.